Inħelsu mill-arrest it-tliet żgħażagħ li għal dawn l-aħħar 11-il jum inżammu arrestati b'rabta ma' kummenti ta' mibeda fil-konfront tal-Pulizija Simon Xkembri. Il-kummenti tpoġġew fuq il-medja soċjali jum biss wara li Xkembri indarab gravi wara li ttajjar minn vettura misjuqa minn ġuvni ta' 17-il sena. Il-ġuvni qed jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli bi 3 paġni ta' akkużi fosthom bl-attentat ta' qtil ta' Xkembri. Kajli Kutajjar ta' 21 sena minn Santa Venera, Ritmark Borġ ta' 28 sena minn Raħal Ġdid u Josef D'Amato ta' 24 sena minn Marsa wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġjuba fil-konfront tagħhom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit ordnat li Kutajjar u D'Amato jinħelsu mill-arrest fuq depożitu ta' 300 euro u fuq garanzija personali ta' 5,000 euro kull wieħed. Huma ġew ordnati li jiffirmaw 3 darbiet fil-ġimgħa u josservaw il-ħinijiet imposti fuqhom, dik li jkunu d-dar bejn nofs il-lejl u s-7 ta' filgħodu. Borġ inħeles mill-arrest taħt l-istess kundizzjonijiet iżda fuq garanzija personali ta' 8,000 euro u ebda depożitu. It-tlieta li huma kienu ordnati biex ma jikkomunikawx ma' xulxin. Intant fil-qort intqal kif kienu diversi l-uffiċjali tal-Pulizija li avviċinaw lill-iskwadra ta' kontra l-vizzji jistaqsu jekk għandux isir xi ħaġa brabta ma' dawn il-kummenti. Kien spjegat ukoll kif Kutajjar ma tat l-ebda spjegazzjoni plawsibbli għaliex kitbet dak il-kumment filwaqt li Borġ ammetta li dak li kiteb ma kienx jagħmel sens. Mill-banda l-oħra D'Amato qal lill-Pulizija li fil-ħin li kiteb dak il-kumment kien irrabjat fuq kwistjoni personali u rid biss jirreaġixxi.